jiena qiegħed inwijat pubblikament illi l-Forza Nazzjonali mhijiex xi ħaġa ta' kampanja elettorali, imma ħafna akbar minn hekk. U jekk il-poplu Malti ipoġġi il-fiduċja tiegħu f'din il-Forza Nazzjonali u fija biex immexxi lilha u mmexxi lil pajjiżna, allura jien immexxi gvern ġdid bħala Forza Nazzjonali. Inħossni gburija illi spalla ma spalla mal-kap tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Forza Nazzjonali, Dr. Simon Busuttil, aħna nippreżentaw dan il-pjan ta' ħidma li ħajservi bħala l-qafas biex aħna natu lil pajjiżna, natu lil poplu tagħna dak illi hemm bżonn f'dan il-moment storiku ta' pajjiżna. Jien irrid inbiddel l-affarijiet ġenwinament u b'determinazzjoni. U għalhekk illi apparti il-Partit Demokratiku qegħdin jiddikjaraw ruhom favur il-Forza Nazzjonali anki nies li qatt ma rajniehom jitkellmu politikament. U l-bieraħ fil-fatt inti għamilt referenza għal imprenditur illi huwa bniedem rispettat immens. Bniedem rispettat immens illi għamilha ċara illi isma' id-deċiżjoni hawn mhijiex bejn partitu ieħor, mhijiex bejn kuluru ieħor, mhijiex bejn kapu ieħor, hija deċiżjoni għal pajjiżna.